Żewġ persuni temmew b'suċċess l-itwal programm ta' riabilitazzjoni fil-pajjiż, dak tal-Komunità Santa Marija, immexxi mill-Aġenzija Setqa fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS. Iċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni tagħhom saret f'attività li ċelebrat it-30 anniversarju mit-twaqqif tal-Aġenzija Setqa, li fiha ġie rikonoxxut is-servizz imprezzabbli mogħti mill-professjonisti soċjali fih dan din l-Aġenzija. F'dawn it-tliet deċenji dawn iltaqgħu u għenu bosta persuni li ħassew li kienu fix-xifer li jaqtaw qalbhom, iżda sabu tama li jibdew fis-setqa u mal-ħaddiema tagħha li kienu lesti jimxu l-vjaġġ lejn il-fejqan mill-abbużi u s-sustanzi. Biss matul is-sena li għaddiet, l-Aġenzija Setqa ħadmet ma' 3220 każ ta' dipendenza u kellha ma' 3900 sessjoni fi skejjel u postijiet tax-xogħol biex tqajjem għarfien akbar dwar dawn ir-realtajiet. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono li tkellmet dwar il-bżonn ta' soċjetà li taraf tader u tajn persuni li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. M'hemmx gvern, m'hemmx oppożizzjoni, m'hemmx knisja, imma inti tara illi il-kol kemm aħna, il-kol kemm huma dawk li huma qiegħdin direttament jgħinu, jaraw kif jagħmlu minn kollox ħalli jirbħu aktar u aktar lura lej is-soċjetà min ikun intrikeb mill-vizzju u ġew jagħmluhom ċittadini sħaħ. B'differenza minn ċerimonji ta' gradwazzjonijiet oħrajn, f'din l-attività minn barra żewġ residenti li lestew il-programm tal-Komunità Santa Marija ġew rikonoxxuti wkoll diversi persuni. Fosthom persuni mill-Addictions Community Team, klijenti ta' Detox u qraba li taw is-sapport tagħhom lill-vittmi fil-vjaġġ ta' riabilitazzjoni. Dwar is-sinifikat ta' dan tkellem id-direttur tal-Aġenzija Setqa Charles Sherry. Minflok qegħdin iċċelebraw biss il-persuni li jtemmu b'suċċess il-programm ta' riabilitazzjoni ġewwa Santa Marija, qegħdin ukoll niċċelebraw stejjer ta' suċċess mis-servizzi kollha tal-Aġenzija li fl-aħħar mill-aħħar ħadu s-servizz tagħna sabiex ħadu lura ħajjithom u llum qed jgħixu b'suċċess il-bogħod mill-vizzi. Il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti sostna kif is-suċċess m'għamlux dawk biss li temmew il-programm, imma dawk kollha li jerġgħu jibdew u jippruvaw sakemm jirnexxielhom. Setqa llum hija sinonima mhux biss mal-ġlieda kontra d-droga permezz tal-programmi tagħha, imma anke l-ġlieda kontra addictions ġodda li qegħdin jidħlu f'pajjiżna. Aħna impenjati li nkomplu nirriċerkaw u nitħarġu sabiex inkunu nistgħu dejjem inkomplu ntejbu s-servizzi tagħna. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali Michael Falzon, li nota kif sejjer ta' suċċess bħal dawn jgħinu persuni oħrajn biex jagħmlu kuraġġ u jersqu l-qudiem għall-għajnuna li teżisti.